Wara nuqqas ta' sentejn minħabba l-pandemija, din is-sena se jirritornaw fi Pjazza San Giorgio il-Belt Valletta iċ-ċelebrazzjonijiet nazzjonali tal-lejlet l-ewwel tas-sena, ċelebrazzjonijiet li għalihom mistennija jattendu aktar minn 50,000 ruħ. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici u ċ-Ċermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha ġie spjegat li dawn iċ-ċelebrazzjonijiet se jibdew fl-10 ta' filgħaxija u jibqgħu għaddejjin sas-sigħat bikrin tas-sena l-ġdida. Iċ-Ċermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta sostna li jinsab onorat li għal darb'oħra l-Aġenzija se tkun qed tagħmel l-ikbar avveniment lokali tal-lejlet l-ewwel tas-sena propju fil-qalba tal-Belt Valletta. L-lejlet huwa l-ikbar avveniment tas-sena fil-Belt Valletta. Flimkien ma' Notte Bianca, ċelebrazzjonijiet tal-ewwel tas-sena jiġbru 20,000 ta' nies, fil-fatt dejjem nismgħu li jkollna madwar 50-60,000 ruħ hawnhekk. Mikallef spjega li l-lejla se tibda b'mużika minn Kert Kalleja and Band segwit minn mistiedna speċjali di Brass House Sunit taħt it-tmexxija ta' Kevin Abela u minn diversi kantanti lokali stabbiliti fosthom Aiden, Drakart, Amanda Mary Brook, Gloriana Arpabelli, Jasmine, Kevin Paul Kalleja, Ludwig Gallia, Owen Llewellyn, Ozilino, Paolo Borg Bonaci u Tiziana Kalleja. Il-Ministru Owen Bonnici sostna s-sodisfazzjon tiegħu għar-ritorn ta' din iċ-ċelebrazzjoni fil-qalba tal-kapitali Maltija wara nuqqas ta' sentejn minħabba ċirkostanzi li ġabet magħha l-istess pandemija. Il-Ministru Bonnici qal ukoll kif dan il-programm mħejja l-ewwel tas-sena fih varjetà ta' artisti lokali eċċezzjonali. Din hija pjattaforma fantastika fejn qed naraw 50,000 ruħ, 60,000 ruħ jinġabru f'din il-pjazza u jkollok l-artisti lokali li jeżebixxu it-talenti tagħhom. Kemm xi ħaġa sabiħa li bis-saħħa tal-mużika u l-kultura nistgħu nibagħtu dal-messaġġ ta' għaqda nazzjonali fejn il-familji jinġabru kollha hawnhekk flimkien jiċċelebraw il-sena l-ġdida. It-tliet stazzjonijiet televiżivi ewlenin se jnaqdu flimkien sabiex din is-serata tixxandar b'mod dirett għal dawk li jkunu d-dar jew li ma jkunux jistgħu jattendu.